Il-ħajja ta' Natasha Mikallef u żewġha minn dejjem kienet tinkludi l-klip, fil-fatt huma kienu iltaqgħu waqt sessjoni ta' taħriġ tal-klip. Illum il-ġurnata għandhom żewġ titfal li skoprew li kellhom kondizzjoni minn ta' żgħira. Inti jgħidulek bid-dijanjosi l-ewwel ma jtuk il-lista ta' challenges li daw it-tfal ħajjesperjenzaw f'ħajjithom. Imma fil-verità min m'għandux challenges fil-ħajja. Meta saru żgħażagħ, wieħed miż-żewġ subin tagħha beda jsib ħafna sfidi l-iskola, ewlenija fosthom li ma kienx qed jiġi mifhum. B'hekk, il-koppja ddeċidiet li tfittex l-għajnuna tal-Fondazzjoni Service Dogs Malta. Eventually bdejna naħsbu għedna, isma' jiena din ma nistax inkun miegħu l-ħin kollu, dan għandu bżonn li jkun indipendenti, eventually ħajoħroġ ma' sħabu. So qisu din natural choice għalina kienet kelb. U b'hekk mal-familja Mikallef ingħaqdet Lucy. Iżda x'tinvolvi l-ħidma ta' Lucy bħala kelb ta' gwida? Number one li daħħal ideħ fil-kowt tagħha is-sensiri tiegħu ħajjejnu. Barra minn hekk Lucy tinduna meta l-emozzjonijiet tiegħu qegħdin jeskalaw, tagħmillu sinjal biex joħroġ mis-sitwazzjoni li jkun fiha għax hu dejjem ikun hemm trigger, u mbagħad u jisu jinżel il-level tagħha u tagħmillu jisu bħal deep therapy pressure u dak il-weight tagħha stess jgħinu jikkalma. Il-Fondazzjoni Service Dogs Malta organizzat seminar immirat biex iqajjem aktar għarfien dwar il-klib ta' gwida fil-komunità. Dan kien possibbli b'investiment ta' kważi 5,000 euro bħala parti mill-fondi allokati mill-iskema support ta' inizjattivi żgħar is-SIS. Il-kofundatur ta' Service Dogs Malta, Joseph Staffraċ, spjega x'għandu jagħmel persuna meta jiltaqa' ma' kelb gwida. Importanti meta naraw Service Dog qed jaħdem li ma nkellmux, ma ntuħx jiekol. Ir-raġuni hu li inti meta tkellem il-kelb qed telfu mill-ħidma tiegħu li qed jiffoka biex jagħmel xogħol tiegħu. Allura importanti li ma missux ma ngħidulux. Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia ħabret li l-Gvern se jalloka 15,000 euro biex jiffinanzja t-taħriġ ta' kelb gwida ieħor f'Malta. Hija ddeskrivit dan l-investiment bħala pass importanti fil-kura tal-pazjenti li jkunu jistgħu jgħixu ħajjithom b'mod aktar indipendenti u jgħixu ħajja ta' dinjità. Il-Fondazzjoni Service Dogs Malta bħalissa għandha 22 kelb ikkwalifikat illi 16 minnhom jgħinu lil pazjenti bl-awtiżmu. Barra minn hekk, il-Fondazzjoni kisbet ukoll fondi Ewropej biex permezz ta' Erasmus Plus issaħħaħ it-taħriġ u s-servizzi offruti. Il-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi qal li se jsiru żewġ proġetti ta' mobilità fl-Ungerija u faħħar l-appoġġ mogħti minn servizzi Ewropej f'Malta.